Man af de studio, reporter, professor Elover Frigeri, apparti LNT, autor, lektor i universitet. Jenen, nist hajlek, issa, musnot, non fok, mandek bżom xej minn da, pala u koll ħassib, dak li bil-Malti u għed ma tantx issib minnhom, persuna li għandek opinjonijiet, għandek ukoll kapaċità tanalizza. U dan l-aħħar kont fl-aħbarijiet ma nixtieqx niddedika dal-programm kollu fuq personalità waħda, qed nitkellem fuq il-Perit Mintoff, imma kont fl-aħbarijiet u kont fil-gazzetti, fil-ġurnali. Tesprimi opinjoni dwar persuna li ċertament jekk jaqbel kulħadd, naħseb jaqbel kulħadd, persuna li kellu impatt, influenza fuq kif jiżviluppaw l-affarijiet f'dal pajjiż. Ġifieri fil-ġurnaliżmu għandna l-frażi agenda setter. Jekk kien agenda setter, ma kien biss agenda setter, il-Perit Mintoff, Dominiku Mintoff, kien ukoll persuna li jimplementa fit-tajb u fil-ħażin. Inti kellek, u ma rridx nieħu iktar ħin minn da, inti kellek kummenti pjuttost ċari dwar passoltu ċari dwar Mintoff. U ħansemilek, ħannaqralek żewġ affarijiet li qed f'dawn l-aħħar jiem. Waqt minn kienet kellu sens qawwi ta' ġustizzja soċjali u qatt li kellu jiffaċċja l-konfront storiku mal-ġerarkija Kattolika biex tibda tinħall l-għaqda ta' Knisja u l-Istat. Dal-paragrafu partikolari, dal-kumment partikolari. Biex tibda tinħall l-għaqda ta' Knisja u l-Istat. Kemm irnexxielu li il-Perit Mintoff bil-mod tajjeb xej elokwenti jew eleganti ħanejdu hekk tiegħu iħoll dil mhux laqda kważi s-supremazija tal-Knisja f'Malta. Wieħed jista' jitkellem bħala abitant ta' Malta, jiena għextu dak iż-żmien, sittinijiet, sebgħinijiet, ktibt ħafna fuqhom kif forsi taf, rajthom, intqajt ma' boċċ li ilha raffrilu, Mintoff raffrilu. Hemm diskutejt anke dal-affarijiet magħhom bħala ċittadin sempliċi. U li tnejt li kienet tarġa importanti minn żmien Napoleon law, xi drabi li Mintoff qablu ma' Napoleon. Mintoff ma tistax qablu ma' Napoleon, Mintoff ipprova jkun segwaċi kważi qabad l-aġenda ta' Napoleon interrotta sina dija fis-seba' fl-78 meta jsejna ilhom meta Malta bdiet tiġi ffurmata bħala nazzjon, bħala stat għax nazzjon ilha sekli twal. Rrid ngħid li dak kollu li ktibtu Mintoff, ktibtu għax kont mitlub, xejn min jeddi. Meta għamit Bolċeliville fl-8 1980 għara fillu. Kont mitlub ukoll mill-Partner Nazzjonali biex nitkellem fuq Bolċeliville, mhux min jeddi. U dejjem qed imma jiena x'għandix ngħid fuq daż-żewġ xejja. Qed nippjaċirek tippermettili Sejvier nsemmiha flimkien għax jiena ferħan ngħid li t-tnejn kellhom rispett kbir lejn xulxin. U nafu personalment kif jafu ħafna aħjar minn ħafna nies oħrajn. U daġġanet fil-funeral ta' Mintoff bħalma fit-80 il-furnata ta' Bolċeliville fejn jiena kont ukoll, fejn kont dakinhar, sajt nara l-problemati meta jrid u għawijħet u maqut. Għax li xus huma ta' kulħadd, insemmejti xi importanti, it-taħlil bejn il-Knisja u l-Istat. Malta bdiet bħala Knisja, Malta tiġa minn ħaġar qiem li mingħajr l-ġgantija li poġġew. Huma knejjes, mhux bħal nuraget ta' Sardenja ma' torrijiet fortizzi, mhux bħal piramidi li huma tempji ta' mejtin ta' faraw u x'nafin. Minn ħaġa rejim, qabel San Pawl, mbagħad minn San Pawl għaw naturalment ovvja ħaġa, Malta kienet kważi għada konvent jew monasteru, Knisja. Fil jekk naħed dik il-Knisja għandek ix-xejn. Assolutament ma jibqalek xejn, qas turizmu jibqalek, qas kċina, skużani qas idda, dispjaċin li ngħidlek jiġifieri, dak kollu estrem il-ħażin. Jiġifieri meta Napoleon fis-seklu 18 ġie prova jlajċizza primarjament id-daħal iżvid ċivili, distinzjoni bejn Knisja u Stat, kien antiklerikali. Kenna bat anke l-problema ta' Sikland qabel żminna, però Sikland ukoll daħal f'dik l-aġenda. Kienet l-aġenda mibdija minn l-Illuministi Franċiżi. Li ridu verament libertà tal-Istat u Knisja jew tinqered jew titwarrab, però ma tibqax iċ-ċentru. Mintoff tara minn hemmhekk. Jiena qatt met Sejvier li kienna kwistjoni politiko reliġjuża, jien nippreferi u dejjem hekk użajtu dat terminu kwistjoni politiko ekklesjastika. Ġifieri ma ġie kkontestat qatt la minn Napoleon, la minn Sikland laqas minn Mintoff, fuq laqas minn l-Unjoni Ewropea llum fi żmienna, għax tajb li ngħidu l-aktar miżuri lajċi se jkollu jiffaċċjahom il-Gvern Nazzjonalista din fl-Ewropa, ġifieri l-Ewropea lajka llum.
ġmani ċanki aktar minn hekk, illi daw l-issues ilhom ġejn sekli sħaħ, min taf qabadha minn x'imkien. Kif kellu jittrattam b'għal ċelvir per prudenza, kif kellu jiffaċċaw mbagħad anki bi prudenza kbira wkoll fejn akadami ftit snin ilu, u anki l-hom dr. Gonzi, għadha forsi dr. Muscat ukoll. Qegħdin fl-aġenda daw. Kif l-istat jsir kompletament lajk bla ma jiġħad il-wiċċ li għandu. Jifieri. Ma waqfek, ħam waqfek sekonda, waqfek sekonda. Il-kavalleri, sivja, tinsiex, il-kavalleri kienu anki knisja. Ma ħam waqfek sekonda, ħafna ħafna mill-problemi li kellu minn tofmal knisja ma kienux biss fuq il-fatt li hu kellu ideat li kienu ċarissimi ta' kif għandu tkun il-pożizzjoni tal-knisja u tal-istat. Ma għal-fatt li l-knisja u da nirreferik ovvjament għal-5 snin li tafak aħjar minni, il-knisja kienet beżana li titlef li Mintoff, infatti provaw jippunġoħ dal-mod, li Mintoff kien komunist, Mintoff kien persuna radikali, radikali kien, u li kien jassoċalu ruħu ma persuni li kellhom li kienu komunisti, li kienu ġejjin minn pajjiżi dittatorjati, kellhom raġun. Imma l-iktar naħseb il-kas tal-interdett, il-snin tal-interdett li kienu fejn kien hemm dawk li ngħidulhom son sanzjonijiet morali kontra il-fatt li tkun laburist li tivvota għal-Labour, ġelu lil Mintoff li bażikament f'dawk is-snin fl-oppożizzjoni u jieħu jifforma idejat ta' kif se jittekilja, ta' kif se jiġilet kontra l-Knisja. Ma taħsibx li mbagħad li meta ħareġ wara l-71 dik ir-rabja kienet rabja li l-ħatma seta' jwaqqafha. Hija rabja miġmuha fih minn 1958 meta riżenja ġifieri, sa dan it-tant Malta bdiet tinfetaħ anki bl-indipendenza. Ġifieri l-laiċità daħlet. Il-punt tiegħi huwa dan. Ma naqgħad kontestazzjoni ta' prinċipji reliġjużi, biss ta' spazju bejn gvern u knisja. Il-każ tal-Karavaġġo huwa verament indikazzjoni tal-aġenda kollha. Dak huwa kwadru f'San Ġwan, għandu jiġi restawrat, u gvern jiddeċidi li jqiegħu f'mużew. L-isqof jiddeċidi li dak għandu jmur lura fil-Knisja. Tagħmilu dak il-kwadru. Huwa simbolu, huwa metafora tal-istat kollu. Kull ma seħħ f'Malta fil-fematej kienu ma kien reliġjuż xejn, kien verament kwistjoni ta' poter. U kienet kwistjoni importanti. Hemm ninsew sevja li kif tafħali ħafna mill-pajjiżi fil-Commonwealth, anki ħafna pajjiżi li kienu ex kolonja fl-Afrika, msikien huma u kienu għadhom, biex ħadu s-sovranità l-indipendenza l-ħersin, l-Repubblika, jidela li trejda ma' dettali storiċi kostituzjonali fattu li Malta hija sovrana, it-tajbu ħadin tagħha. Kemm jgħaddu minn banju ta' dem, pajjiżna xu għaqli, għax kellu tradizzjoni reliġjuża antika, għax kellu università, għax kellu sens ta' organizzazzjoni, kellu sens ta' parlament, mill-Ingliżi tagħlem ħafna, mill-Italja tagħlem ħafna, inkapaċi jasal dal iskontri ġilidna tqabadna weġġajna l-kol kemm aħna bl-interdett. Bid-dem, bid-dmija, bid-batija, bil-mibeda, bil-lingwaġġi kollha, jien għexthom bħala awtur, għexthom bħala bniedem, kif għexthom ġenerazzjoni, imma għexthom xi wasar minni jista' jaqra u jistudjahom ħafna kieb inkwel ta' suġġett. Il-fatt li għadejna minn dan kollu bl-inqas prezz possibbli. It-tnejn, sejjer kull darba żewġ partiti kbar qalu lejl xi ħaġa, jista' jesa' jsejna u jista' jħaj. Qed jagħmel kien ngħidu l-Beatles. Indipendenza iva, indipendenza le, Repubblika iva, Repubblika le, Ħersin iva żilne, Ewropa iva żilne, għandna l-indipendenza. Nittam għal-li xitarba nid-deċidu li konna ġurnata wahda. Il-Repubblika. Jum il-ħersin, l-darba zi, u l-Europa. Il-lum, xorti darba. Kolla kem, maħna naqblu fom dal-li ġurnat, pero inti ġib fom. Ok, għandur fuq kumenti għak, għandur fuq xaħġa uħra, għabel mandur fuq suġġetti uħra, ma mela, inti jett tamel enfasi, u tamel enfasi, u dal-enfasi, dil-enfasi hija kwistjoni ta' dil-enfasi naħseb mhux int biss għamilta, imma qed tagħmel enfasi partikolari. Għamilt enfasi li dak kien politiku ekklesjastiku. U kien hemm referenza f'dawn l-aħħar 4 ijiem li naħseb daqsxejn diffiċli biex niddiġerixxi. Li Mintoff kien persuna reliġjuża. Hemm differenza kbira u fl-Ingliż nagħmlu differenza bejn li tkun spiritwali. Spiritwali tkun reliġjuż u tkun ukoll reliġjuż u kredenti, f'sens ġifieri nista' nkun kattoliku, nista' nkun kredenti u nista' nkun spiritwali u nista' nkun ateist. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li tista' tkun. U jiena nsibha diffiċli, persuna li qatt ma kien jattendi funzjonijiet reliġjużi, infatti hemm data partikolari meta mara l-funzjoni reliġjuża. Persuna li ma kienx magħruf li huwa reliġjuż marbut mal-Knisja, f'daqqa waħda naraw attentat fost anka n-nies li għall-aħħar ġimgħa tkellmu fuq Mintoff li dak kien bini persuna reliġjuża.
Imma ma taħsibx li minn tof kien like, minn tof kien minn tof irtnejt mhux skużani like, minn tof kien persuna li anka kellu dubju tiegħu dwar il-twemmin tiegħu, kellu dubju tiegħu dwar il-Knisja Kattolika, ġifieri di mhi xi ħaġa stramba, naħseb mhux xi ħaġa isna ridna bil-fors narawh naċċettaw il-fatt li dan huwa reliġjuż, dan huwa bniedem segwaċi tal-Knisja Kattolika, meta jiena naħseb li ma kienx. Kull politiku għandu id-dmir li jkun lajk biex ikejter għal kulħadd illum aktar mill-mira. Kull politiku Malti, forsi Mediterranju, forsi Ewropew, ma narax hekk mhux bħala kredenti, ma naf li għandna qatt inklus strikranti ġifieri, li kellna xi ħadd li xi darba ma kienx Kattolku. Fortunatament si kien diġà mill-Knisja msejjaħ inimiku somu għadu. Għax kien hemm tant jandi rispett kbir il-Knisja. Għax kien hemm tant unifikazzjoni twaħħid bejn il-Knisja u poter li kull darba li tmiss il-Knisja qed tmiss il-poter. Kull min ipprova jmiss il-Knisja. Kellna Prim Ministru li nemmen li ma kienx reliġjuż se jkunx kredenti jew le. Ma naħsibx li se juħalih, ġifieri m'għandix idea ma dawn l-affarijiet huma da, ma naħseb insemmi l-Alfred Sant, ġifieri persuna li għandi rispett billeħ. Huwa dejjem bniedem li wara rispett lejn kulħadd. Lili mhux nitkellem fuq ir-rispett, nitkellem fuq. Jiena nifhem Xavier li l-kwistjoni kollha ta' Mintoff kienet kwistjoni ta' miżuri politiċi li kienu jmissu li l-Knisja li kienet anke stat. Ma ninsewx, il-Knisja li dal-pajjiż statu mhux ħafna kollox. Allora meta bdejt biex tipprova taġġorna l-affarijiet sa tmiss lilha. Isek qiegħed jiena f'post fejn m'hemm xi fl-arja. Kull fejn sa tiċċara sa tmiss l-arja. Il-Knisja hija l-arja ta' Malta. Qabel ma ndur għal. Verament importanti dal-punt. Anke punt ta' vista verament lajk, non kredenti xi xtrid. Imbagħad għandna kliem bħal reliġjuż fidi spiritwali li huma ambigu ħafna fil-fema tiegħi narah jien. Li kollok bniedem li jemmen falla li jikkwota lil Kristu ħaġa li jagħmilha kull politiku, kredenti mhux kredenti, illum nitkellmu dwar partita kux konfessjonali. Illum għandna politiċi li ma kollha kemm huma kredenti, kollha kemm huma jiena għalija ħaġa li hija verament sabiħa. Li ż-żewġ mexi għalli għalna, it-tlieta nsib il-President ukoll. Huma nies li jipprofessaw li jemmnu li għandhom reliġjon, seta tkellmx kienu mhux affarijiet tiegħi. Fi dak għalli huwa garanzija anke ta' paċi. Fost dawn naħseb li kien hemm intof ukoll. Fri id-diskors tiegħu fuq Kristu, fuq Alla. Inti kont sorpriż bil-mod bil-fatt li l-funeral seħ fil-katedral kont sorpriż? La, għaxi. Ma kont sorpriż? Għaxi. Fri id-diskors li. Inti taħseb li kien hemm nies li mill-kelma tkażaw forsi hija esaġerata li kienu daqsxejn sorpriżi li minn tof spiċċa kollu l-funzjoni ġol katedral? Sevi, jien konvint li argument li m'hemmx għalfejn jsir dan, għalkemm jista' jissorprendi proprju għax kellna ġidda antiklerikali. Imma l-antiklerikaliżmu storiku ta' ċertu perjodu, nitkellmu fuq familja li hija nisranija, oħt minn tof kienet soru għall-afrila, u huwa patri. L-elettorat tiegħu Kristjan Kattolku, ma min jista' jġiet minn tof hekk mhux miegħu innifsu. Meta jgħid minn tof anke Borġ il-Vir li għandi rispett kbir ħafna leh. Fil-daw ma kollha nies li taw mudell ħarġu mhux fungi daw mhux mushrooms, daw ħarġu mill-folla u qalu jien il-folla. It-tnej. Borġ il-Vir ma konx tmissu, minn tof ma konx tmissu. Żewġ jidu li żewġ saħwa daw iġġieldu u tnej ġildu anke quddiem Alla. Fil-tnej lajk jiżgħu il-pajjiż. It-tnej lajk jiżgħu. Ħanduru għal-bliet. Ġifieri qed nara dal-argument Xavier. Nitkellmu fuq pajjiż u l-identità tiegħu. Prim Ministru ma jistaqsu jkun rappreżentattiv jekk mhux ta' folla dik il-folla hija Kattolika. Niġu għal kwistjoni tal-identità Maltija fit-tieni programm, imma qabel ħanduru għal break pubbliċitarju fejn xtaqt inkellmek dwar dak li bl-Ingliż insejħulu reviżjoniżmu, ġifieri il-fatt li xi kultant l-istorja inbidluha skont iċ-ċirkustanzi biex toġob lilna jew toġob il-momenti partikolari. Ħanduru għal break pubbliċitarju nerġgħu niġu fl-istudio. Għiex il-ġurnata memorabli tat-tieġ tiegħek billi tħalli dak kollu li hu tekniku f'idejna. Nistgħu nipprovdulek sistemi ta' dual u sound, preżentaturi, artisti u kantanti, filming b'sistemi HD, mamar dekorati b'temi speċjali, dekorazzjonijiet u skulturi bis-silġ. Disinjaru stampar ta' inviti u sistemi elettroniċi ta' interpretazzjoni għal mistiedna barranin tiegħek. Ikkonsulta fuq 2 1 4 6 3 0 1. U dak li jidher impossibbli, ngħinuk tagħmlu possibbli.
Xem xuxita, alla jaff meta, it-temp jinbidel f'ħakkatajn għalhekk trid tafta f'idejn l-esperti. Tinet, twapet, gazebos, sufanijiet u għamara għal barra, dwar u effetti speċjali u maftit mela ħafna affarijiet kazapinta exhibitions and events jistgħu jofrulek. Għalhekk jekk għandek xi attivitajiet fuq barra, eżibizzjonijiet, jew xi tieġ, ċemplilna s-saħal stima. Lobtan narbu effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. State of the art and professional. LED screens. Sound, stage, lights. Call Studio 7 on 21 486 301. Lobtan narbu effetti pirotekniċi li jistgħu jintużaw faċilment u mingħajr periklu waqt attivitajiet diversi kemm fl-apert jew fil-magħluq. ċemplu Studio 7 fuq 21 48 63 01. Studio 7 can handle all your technical needs and make your wedding that extra special. We can provide and deliver portable simultaneous interpretation, video projections, lighting and sound equipment, DJ and entertainment services, high definition filming services, themed rooms and chill out areas, ice sculptures and decorations, customized design and printing. Call Studio 7 on 21 486 301. Infakkarkom nettaraw reporter maħna fl-studio Professor Oliver Frigiri, mandu bżon ebda l-introduzzjoni, imma infakkarkom nettaraw l-lower program, tieni program jkun għada, tlieta, u inkomplu n-diskutu il-sujġett mhux biss tal-Perit Mintoff, għax naħseb kena daqsxejn ta' overkill f'daw l-aħħar erba' tiem, imma kif ukoll dwar l-identità Maltija, u naħseb li il-Professur Oliver Frigiri huwa persuna ideali biex nitkellmu niddiskutu dan is-suġġett. Imma jankomplu fuq il-kronika tal-aħħar ġurnata. Kenna ġimgħa ta' attivitajiet ta' analiżi, diskussjoni, fl-opinjoni tiegħi diskussjoni ma kienx waħda miftuħa żejjed. Ma dik hija ovvjament l-opinjoni tiegħi, żgur jekk xejn xtaqt li kien ikun hemm iktar kritika m'għandix tkun maħmuġa virili, jiġifieri ta' ħdura jew xi ħaġa hekk, imma diskussjoni fejn aħna ndiskutu l-fatt li dal-bniedem ma kienx alla, dar bin għamil l-izbalji, għamil it-tajjeb, għamil l-izbalji, u l-mistoqsija tiegħi hija di. Meta bniedem jagħmel it-tajjeb u bniedem jagħmel il-ħażin? Għandna ninsew il-ħażin għax għamil it-tajjeb, għandna nħarsu lejn persuna fil-kuntest ta' dak il-perjodu partikolari, għandna niżnu l-affarijiet kollha matul għal-ħajja tiegħu meta beda fl-erba' u erbajn u anke qabel sakemm miet il-ġimgħa l-oħra. Kif għandna nħarsu lejn bniedem? Għax jiena nitħawwad. Xkultant nibda ngħid imma għandna naraw biss it-tajjeb meta bniedem imut, jew naħarsu lejn kollox. Is-snin 60 80 pajjiż żgħar ħafna jekk taqbdu bil-lejl tgħidu ma jisqal li ma jinduna ħadd, u stat, nazzjon sieħ b'lingwa, b'università, b'tradizzjoni, b'arkitettura, b'mużika. Pajjiż sħiħ, meraviglja dar xejn ta' pajjiż. Oktar ma sifer aktar titgħallem minn din ħaġa. Però wasal fil-perjodu li wara eluf kbar ta' ħakma, eluf mhux mijiet ta' ħakma. Jgħid jiena rid nimexxi lin-nifsi. Kellek bil-forsi kollok skontru. F'pajjiż oħra kien fewdali, tribali, reliġjuż, etniku, politiku, xi ftit. F'Malta kien klassi. Ossija kif ipperċepejna l-klassi. Jiena u inti aħna nista' l-istess klassi jew le. Ftit intħolla bil-mod il-mod jekk imsejħa klassi tan-nofs, nofsana middle class. Hemmhekk iltaw
fuq il-park tal-Storja ta' Malta, trid mexxej jekk trid. Domintov li rappreżenta parti mill-port, Boġġelir li rappreżenta parti oħra mill-port kif narhom l-affarijiet, u anke l-Aġisof Gonzi li rappreżenta parti oħra mil-port. Tlieta. Iltaqaf dak il-baħar li jaqsamna, ommi kienet mill-isla jien. Meta mill-belt, mill-port fej trabbejt jien. Il-Furjana Valletta konna morru l-isla, isni morti d-dinja l-oħra l-bot, il-bot, il-bot. Dawk id-distanzi żaru ma' mentalment distanzi kbar. Tal-pajjiż wasal fis-60 70 biex jiddeċidi dal-affarijiet kollha. L-inkwiet kien inevitabbli, m'hemmx ħlas minn għar uġieħ. In-natura ma tagħti xejn b'xejn. Pajzi oħra għandhom minn gwerra ċivili, minn konfronti, minn imwiet, qed naraw l-aħbarijiet huma vija sagra. L-aħbarijiet huma vija sagra, pajjiżna. Ma dawk in-nies, ma dawk in-nies li skużani li tinwaqfek, ma dawk in-nies fadilna 3 minuti biex għal-tmim ta' l-ewwel parti tal-programm. Dawn in-nies li batgħu. Batgħu waqt li kienu qed isiru t-tibdiliet, daw it-tibdiliet li ma kellhom l-ebda jiswa għaddej bulldozer, mhux qed jagħti każ il-ħitan tas-sejjieħ, mhux qed jagħti każ il-siġar tal-ħarrub, mhux qed jagħti każ il-fatt li hemm nixxija, meta jagħti każ xejn. Għax jaf irid jasal sem. U rridna l-ħitan tas-sejjieħ, il-ħarrub, in-nixxija, daw l-affarijiet li ntilfu għal dejjem. Daw, niskużaw ruħom, nejdu, naċċettawhom daw l-affarijiet. Jiġifieri permetti parentesi personali, Xavier, meta ġejt biex nikseb fir-romanz fil-Parlament ma jkunx. Kont se niġi għalih fit-tieni parti tal-programm. Bkejt u ħassejt ħafna għax rajt li pajjiż żgħir anki biex hu jitwieled irid jibgħati wkoll. Ġgwerra ċivili, konfront bej partiti kien ikun konfront bej l-aħwa f'Malta. Rakemm hija ħaġa kattiva u terribbli. Meta wasalna fix-xifer, xejn li kollha rajtom u deskrivejtom u ktibt fuqhom kif nafu l-kol li jaxnihom. U ma xejn li rrealizzajt fihom ma tħallix poplu anki daqshekk x'kejken li kbil kemm jissema fid-dinja. Għax il-liġi tan-natura tal-kultura din ma hemm xejn b'xejn. U aħna dejna minn dak il-pass fi żmien Minto, fi żmien Boċċelvir, it-tnejn batew, Boċċelvir bata ħafna wkoll. Altru li bata ħafna Boċċelvir. Huwa mument ta' triqu b'fejn kadam ukoll u Mintof ukoll. Moment meta l-aħwa ġuddu bejnietom biex jgħidu dini ommi u din l-om hija waħda u l-om l-ringrazzjarilla. Wasalna biex ngħidu jien ġibt l-indipendenza, jiena nittama u nibqa' nirrepetiha sakemm nibqa' nemm hekk li qegħdin fil-fażi li noħolqu jum nazzjonali li ngħidu jien m'iniex l-Aborizzjoni Nazzjonalist Alternativi Sulpija, però jien Malti. Malti mhux magħhom ġifier, Malti ġifier bħal kumplement tal-Ewropa. Jien sħiħ komplet mhux nofs. Ħa naraq l-ewwel parti tal-programm inkomplu għadha tlieta, ma naraq b'kumment osservazzjoni sipli għamilt int. Inti ħsad u hawnhekk ngħid u naqra kelma b'kelma. Is-suċċessi kbar tiegħu huma bosta. Imma ma hemm da suċċess akbar mill-fatt mill-fatt li hu nnexxielu jidħol sa ġewwa nett fil-qalb ta' tant u tant Maltin li raw fih personaġġ li jirrappreżenta l-ambizzjonijiet ta' epoka. U b'dak il-ħsieb se nagħlaq l-ewwel parti tal-programm, it-tieni parti tal-programm ħa naqbad ħa nibda minn dak li semmejt int fil-Parlament ma jibux fjuri u nduru fuq suġġett iktar wiesa. Nirgax iktar li ġiet f'Reporter inkomplu għadha f'Reporter fuq tema iktar wiesa l-identità Maltija.